Ninsab kuntent mhux biss tal Roberta Metsola imma l-poplu Malti u Awċi kollu. Ex-qar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt il-programm speċjali li twassal fuq Net Television fejn awgura lil Roberta Metsola li kisbet vot rekord fil-Parlament Ewropew. Huwa żgur unur kbir għal Malta, unur kbir għal poplu Malti u Awċi kif diġà semmejt, u huwa unur kbir għal Partit Nazzjonalista u għalina l-koll. Li Maltija bħalna irnexxiela terġa' tiġi eletta biex tkun il-President tal-Parlament Ewropew. Mhux tal-li reġgħet ġiet eletta, tal-li saħansitra żiedet ukoll l-appoġġ. Dak huwa allura vot ta' fiduċja b'saħħtu fil-ħidma ta' Roberta Metsola bħala MEP ma wkoll bħala President tal-Parlament Ewropew. Dwar l-MPs Laburisti, Bernard Grech qal li l-inkwiet intern tal-Labour issa spiċċa evidenti fuq livell internazzjonali e kif minkejja il-U-turn ta' Roberta Bela ma votawx favur Roberta Metsola. Jina kemm il-darba qed ma rridx nikkummenta fuq il-ġlied intern tal-Partit Laburista inkwitani, però dak huma problemi tagħhom li għandhom jissolvuhom u jiffaċċjahom huma. Però ninkwieta meta dawk il-problemi nkunu qegħdin jeffettwaw imbagħad lill-Gvern qed jiffettwaw il-pajjiżna f'livell nazzjonali. Mint sal-lum saħansitra dawk il-problemi qed jiffettwaw ukoll livell internazzjonali. Bernard Grech insista li l-MPs nazzjonalisti se jkomplu jaħdmu għal ġid tal-poplu Malti u se jkomplu jistinkaw biex f'Malta ikollna ambjent aħjar, transport alternattiv kif ukoll biex Għawdex jilħaq il-potenzjal kollu tiegħu.